Sidin ta' annimali velenużi għandu jkollhom antidotu għal velenu prodott mill-annimali u tranquilizer gun. Dan biex jintuża f'każi estremi fejn l-annimali sir inkontrollabbli jew isir ta' periklu għal bniedem. Dawn huma żewġ regoli li jistgħu jidħlu fis-seħħ fix-xhur li ġejjin u qegħdin ikunu proposti f'avviż legali ippubblikat mis-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali. Avviż legali dwar annimali li meqjusa bħala perikolużi u li se jkun għal konsultazzjoni tul l-4 ġimgħat li ġejjin. Ivo Robinic, uffiċjal tas-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali, spjega li dan l-avviż legali huwa mibni fuq 3 kriterji ewlenin. Is-saħħa u s-sigurtà tal-persuna, l-welfare in ġenerali tal-annimal, kif ukoll min qiegħed idaħħal daw tip ta' annimali jrid ikun jaf ukoll kif għandu jeħendilhom u anke jkun daqsxejn jaf fuq l-abitat ukoll. Issa ilu għal diversi snin li f'pajjiżna bdew jiddaħlu ċerti annimali eżotiċi u llum iktar minn qatt qabel qed inħass l-ħtieġa ta' regolarizzazzjoni. Fid-dawl li beda jiġi notat li qed jiġu importati ċertu annimali ta' ċertu speċi li mhumiex tal-pajjiż tagħna jew kellha anki tal-Ewropa, din it-trend bdiet tinħass li bdiet tikber u għalhekk il-Segretarjat ħass il-bżonn illi jibda jirregola u anki ikun jaf ukoll x'tip ta' annimali qed jidħlu f'pajjiżna. Proposti oħra jinkludu l-installazzjoni ta' CCTV cameras li turi l-annimal għal 24 sija kuljum bil-filmat irid ikun provdut jekk jintalab. Iktar qiegħed ħabba il-benessere tal-annimal biex anke dak li jkun jista' kemm huwa s-sit kemm ukoll l-animal welfare officers jew anke il-veterinarja jkun jistgħu jimmonitorjaw xi aġir mhijiex idonju għal dak l-annimal forsi jkun għaddej minn xi stress jew kellha anki jkun hemm xi ħaġa qed iddejq u huma jistgħu jimmonitorjaw u jikkontrollaw din il-ħaġa. Robinic tem jispjega li minn barra l-persuni regoli l-ġodda għandhom ukoll lan li jħarsu l-annimali li huma sinonimi mal-ambjent ta' pajjiżna. Illi daħħalna proviżjoni wkoll biex nissalvagwardjaw jew il-ħruġ ta' dawn l-annimali li jiġu mbagħad speċi invażivi fis-salvaġġ biex ma jkunux ta' teddida għall-annimali jew speċi tagħna lokali f'Malta.